Meta l-qalb tieqaf tħabbat kull sekonda tot u t-telf ta' ħin ikompli jnaqqas ir-riskju li l-pazjent jirnexxielu jirkupra. Kien għalhekk li ddaħlet is-sistema tal-buttuna tas-CPR fl-iswali kollha tal-Isptar Mater Dei biex il-pazjent jiġi assistit sekondi wara li qalbu tieqaf. L-inġinier Anthony Mifsud spjega li qabel meta persuna jiġi bżonn ta' CPR, membru tal-istaff rid iċempel lill-operatur biex jispjegalu fejn qiegħed il-pazjent. Dan kien ikollu jċempel it-tim ta' CPR wieħed u jindikalhom il-post fejn qiegħed il-pazjent. Li għamilna automatizzajna s-sistema kollha, jiġifieri issa meta jkun hemm bżonn ta' CPR xaħat jiġbed il-blue button bħalma jidin, awtomatikament is-sistema iċċempel is-CPR team, iċċempilhom kollha f'daqqa mhux wieħed u jkun hemm recording fejn jgħidilhom fejn jridu jmorru. Din is-sistema tinnotifika lill-infermiera biex ikunu informati li t-tim se jkunu qed jassisti l-pazjent u tinfetaħ telefonata bejnietom kollha biex jiftehmu aħjar dwar is-sitwazzjoni tiegħu. Meta jaslu fis-sala t-tim ikun gwidat minn dawn l-apposta li twassalhom mal-kamra tal-pazjent, iżjed li din is-sistema tifranka ħin kritiku u tnaqqas l-iżball uman. TVM News tkellem ma' Duncan Briffa, Senior Resuscitation Practice Nurse li jifforma parti mit-tim. Dal-każijiet meta taqaf il-qalb, kull ħin joqgħod, kull minuta toqgħod pratikament. Il-sistema ta' blue button minn hekk hija vera effiċjenti. Iktar med il-ħin taħassir sar lejn moħħ u lejn qalb stess. Li mbagħad taf tiġi reversibly. So our time is of the essence. Spjega li fl-aħħar snin fejn qabel kienu jaraw każ ta' CPR kuljum, illum mhux il-każ. Dan attribwiha l-fatt li l-isptar qed jaħdem aktar fuq miżuri ta' prevenzjoni u li l-pazjent jiġi assistit mal-ewwel sintomi qabel ma tieqaf il-qalb. Hemm ħafna miżuri fosthom training tal-istaff, iktarna sistemi aktar fejn jinexxu naqbdu aktar il-pazjenti li jtiru l-sinjali ta' deterioration, għandna teams apposta niżviluppaw anke teams apposta ta' nies trejnjati on 24-hour basis biex ir-rispons ikun ħafna aktar tal-livell għoli. Intant l-infermier Quentin Ketkuti spjega li l-isptar għandu 3 timijiet speċjalizzati li jagħti CPR li 3 gruppi ta' individwi, tal-adulti, tat-tfal u tat-tim tal-onkoloġija. Is-sistema tajjat għat-tim relevanti. Spjega li kull tim huwa magħmul minn infermier mill-Cardiac Critical Care Unit, anestatista, tabib u assis. Apparti minn hekk tabib li jkun għadu kif jibda fil-professjoni jiddaħħal f'dan it-tim biex jingħata aktar taħriġ. Żied li minkejja li dawn huma każijiet li jirrikredu ħafna azzjoni immedjata, it-tim jaħdem sinerġija għaliex huma mdarrija jaħdmu flimkien. Kull każ huwa individwali, però aħna apparti l-kura li nagħtu l-klinika l-medika l-pazjent nagħtu ħafna wkoll ħin lill-qraba. Għax fl-aħħar mill-aħħar fimni jkunu għaddejjem mument verament diffiċli. Bis-sapport tat-tim kollu, speċjalment taċ-chaplaincy li għandna Mater Dei dejjem ikunu preżenti jtuna ħafna għajnuna. Żied li fejn ikun hemm bżonn jirrikorru għall-għajnuna tad-Dipartiment tal-Psikoloġija.